Pajjiżna għandu bżonn industrija tal-films li sservi lil Malta u mhux l-ego ta' kummissarju l-Ministru tiegħu, Ministru li għadu sa issa jiddefendi l-eluf illi ittajru mit-taxxi tagħna għal Malta Film Awards. Għandi konfidenza sħiħa fil-Film Commissioner Johan Grek. L-editur tat-Times fil-kummentarju tiegħu tkellem dwar dan l-aħħar skandlu li nqabad fih il-Gvern ta' Roberta Bela, skandlu ta' eluf ta' euro li litteralment ġew imberbqa għal preżentazzjoni tas-serata tal-Malta Film Awards, iċ-ċifra ta' 120,000 euro li l-Gvern baqa sal-aħħar iżomma mistura. Bl-editorjal tal-ħamis jgħid li tmexxija ta' Johan Grek bħala kummissarju tal-films kienet masterclass fis-segretezza u li bħala pajjiż qed nassistu għal serqa mit-taxxi tal-poplu, dik illi Times sejħilha money heist. L-editur ta' dan il-ġurnal jgħid li quddiem dawn l-ister kollha li assistejna lihom fl-aħħar snin, Johan Grek għandu jirriżenja immedjatament. Bil-kritiċi tiegħu jgħidu li Grek għadu medi fuq l-hekk imsejjaħ ego trip iffinanzjat minn fondi pubbliċi. L-istess editorjal fakkar ukoll kif bħala pajjiż konna nkunu kapaċi niffinanzjaw diversi inizjattivi għal ġid tal-poplu, iżda l-Gvern għażel dik li Times sejħet glamour minflok ingħataw għajnuniet lill-artisti, mużiċisti u atturi lokali.